Waqt konferenza li saret fl-Expo tas-Servizz Pubbliku ġiet imnedija l-viżjoni u l-prijoritajiet taż-żgħażagħ għall-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa taħt it-tema Empowering Youth Shaping Europe's Future. Din ġiet imnedija mis-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ Kita Zopparditanti li sostna li din tirrifletti l-impenn tal-Gvern Malti biex iż-żgħażagħ ikollhom sem attiv u strutturat fil-formulazzjoni tal-politika fuq livell nazzjonali u Ewropew. Il-prijoritajiet ewlenin jinkludu fost l-oħrajn id-drittijiet taż-żgħażagħ b'enfasi fuq il-promozzjoni tal-ġustizzja soċjali u ugwaljanza, il-partiċipazzjoni demokratika fost oħrajn. Is-Segretarju Parlamentari Zopparditanti qal kif il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa hija opportunità reali biex ikun żgurat li l-vuċi taż-żgħażagħ tkompli tinstema' b'mod strutturat u b'impatt. Dan il-Gvern permezz Aġenzija Żgħażagħ qiegħed jaħdem fuq qafas hekk imsejjaħ youth proofing sabiex kull politika u kull liġi li tista' taffettwa liż-żgħażagħ l-istess żgħażagħ ikollhom l-opportunità li jsemmaw leħinhom u jgħidu tagħhom. Bħala parti mill-implementazzjoni ta' dawn il-prijoritajiet, Malta se tospita żewġ avvenimenti ewlenin: il-Konvenzjoni Ewropea tax-xogħol maż-żgħażagħ li se ssir il-ġimgħa d-dieħla, kif ukoll il-Konferenza Ministerjali dwar iż-żgħażagħ f'Ottubru li ġej. B'dan ikun mument kruċjali biex jintwera l-impenn kollettiv tal-Istati Membri lejn iż-żgħażagħ fl-Ewropa. Preżenti għat tnedija kien hemm is-Segretarju Permanenti fil-Ministerju Matthew Vella u l-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Miriam Toma.